Il-leadership ġenwin u serju li qed joffri Simon Busuttil ma ħarabx lit-Times, illi kkummentat f'editorjal qawwi dwar il-proposti li ħereġ bihom il-kap tal-Partit Nazzjonalista u li huma bbażati fuq l-onestà u l-indafa li tant għandu bżonn il-pajjiż. Lit-Times ukoll laqata d-diskors ta' Simon Busuttil fuq il-fosos fl-indipendenza u l-appell tiegħu għall-indipendenza issa tan-nies. L-indipendenza mill-korruzzjoni, l-indipendenza mill-abbużi, l-indipendenza mill-ħmieġ li qed naraw fl-ogħla livell tal-gvern f'Kastilja stess. U ħmieġ li beda ġranet mill-ġurament ta' Joseph Muscat, li qabel kien qed iwejjat l-accountability u t-trasparenza, imma ġranet wara li tela minn Kastilja stess bdew jiftħu l-kontijiet u l-kumpaniji segreti illi għalihom għadu ma refa' r-responsabbiltà ħadd. Il-Times tajt illi l-elezzjoni li ġejja se tkun dwar ħaġa waħda dwar l-aktar valur bażiku, illi min imexxi għan-nies, illi min imexxi jagħmel dan fl-indafa. U semmi kif għadu tant importanti l-fatt illi Simon Busuttil mexxa l-kampanja biex Malta tagħmel il-qabża ta' kwalità enormi illi għamilna bi sħubija fl-Unjoni Ewropea, waqt li Joseph Muscat kien fuq in-naħa ta' kampanja illi kienet tfisser suwiċidju. Dak li seħħ 13 sena ilu huwa importanti għax juri d-differenza bejn it-tnejn tajt it-Times. Il-viżjoni li għandu Simon Busuttil ta' pajjiż bi standards ta' livell Ewropej, pajjiż li jaspira għal dak li hu l-aħjar u li jwarrab il-medjokrità tax-xejn mhu xejn illi tant qed jippersonifika Joseph Muscat. B'Kastilja mdaħla fi skandli kontinwi, b'Joseph Muscat jaħrab mill-mistoqsijiet dwar il-korruzzjoni fl-ogħla livell tal-gvern tiegħu, is-sejħa tat-Times u ta' koalizzjoni kbira ta' nies ta' kull fema politika għall-indafa jista' iweġibha wieħed biss: Simon Busuttil.